ġiri, inti rajt kemilek fil-Kunsill, rajt in il-problema t-grava t-nassumi, għax aktar mamar, aktar ġew nisu jgħodu ta' slima, aktar imbnew units ta' slima, aktar bdejna nilqaw nis tal-gaming, aktar ġew turisti, eccetera, eccetera. Ġiri, inti din dan l-istress fuq is-sistema, il-volum ta' nies dejjem rajtu jiżdied. Mela, waqt li qed jiżdied dan il-volum ta' nies, l-infrastruttura rajta tiġġedded ħaġa l-istress fuq is-sistema. Sewwa. Dika qed nibża minnha jien. Stress fuq is-sistema sewwa ta' dranaġġ. Wara tajli iktar. Dik qed nibża qed nistennija tfaqqa. Kemm żdied bini ġo ta' Sliema? Żdied ħafna. Hija mistoqsija retorika jew għandek in-numru? M'għandix in-numru. Żdied. Nafu li żdied. Mhux hekk. Jiena l-aħħar katusi ta' dranaġġ li naf li nbidlu fis-70s. Ma naf bl-ebda katusi li nbidlu. Ma naf l-ebda katusi li nbidlu f'sistema ta' dranaġġ. Bis-sebgħinijiet ġifieri. Jien niftaka fis-sebgħiniet naħa tax-xatt fejn konna għodu. Sewwa, distrend. Distrend, hemmhekk inbidlu l-katusi. Il-pija ma naf imkien li nbidlu katusi. Ħlief fejn saret xi biċċa triq. Imma is-sistema ta' dranaġġ. In ġenerali. Ġenerali. Tiflaħ. Inti x'taħseb? Jien ngħidlek ma tiflaħx. Jew qed nistennew xi esplużjoni. Madonna. U inti tissuspetta li ġo ta' Sliema parti minnu mhux katusi, tunnels. Sewwa. Per eżempju, Tower Road hemm tunnels u hemm katusi wkoll. Ġieli ħareġ. Per eżempju, kellna problema Kwisisana joħroġ fuq il-blat, kont għadni konsilli dak iż-żmien niġbed l-attenzjoni fuqha. U stabet ħafna problemi li kienet. Kien hemm, per eżempju, katusi tal-dranaġġ, sistema, mhux imqabdin, tal-blokka, mhux imqabdin mas-sistema. Fodi għandek. Ma fejn kienet imorru? Jinżlu fil-radam u bekk joħroġ fuq il-blat. Xiex jinżel fil-pedament? Fil-pedament. Jinżel fil-pedament, u mbagħad. Issa, ma nqabditx mal-ewwel, meta il-kontrattur kien għamel it-triq ma mhix xogħol sow, bekk tmur Kwisisana, tara b'xi postijiet maqtuħ it-tarmak fejn se tiswija tal-dranaġġ. L-obbligu hemmhekk ta' minnu tal-istati u tal-kontrattur? Le, dak ilha li saret it-triq, imma bodi hemmhekk titħol responsabilità. Il-water services, għax id-dranaġġ jaqa' taħt il-water services. Il-water services li m'għamlux biċċa xogħol tajba f'dan il-każ. Mela, għax nkun ċar. Dejjem jinżel, jiġu tas-sanità, jiċċekkjaw, u mbagħad jisibu li ħireġ minnaw, u mbagħad il-water services, jiġu jiċċekkjaw il-katusi, għatana tajjeb, ma minn fejn ħireġ dan. Minn fejn ħireġ. U mbagħad jerġgħu jagħmlu testijiet u hekk sabu, bdew jħaffru sabu pereżempju kien hemm il-katusa metru nieqsa. Oħrajn is-sufun hija l-parti dik li kien fuq il-bankina fejn jgħaddi minn taħt biex ma titlax ir-rieħa imkissrin. Affarijiet vadi, imma apparti dik ta' Kwisisana. Is-sistema ta' dranaġġ ma tiflaħx. Għal-iżjed, żvilupp, ma tiflax iżjed. Fatt per eżempju l-proġett ta' Town Square. Ta' Town Square. Ma taħseb li ma tiflax għal iktar żvilupp jew ma tiflax għal żvilupp li hemm bħalissa? Għadin ngħidlek għadin mal-limit. X'taħseb fuq l-iżvilupp li sar ta' Sliema f'dawn l-aħħar snin? Ovvjament sar b'mod vera veloċi. Veloċi ħafna. Ħafna veloċi. Dub ta' Sliema m'għadix li kienet. Kont timxi fuq il-front u tara dak il-villa sbieħ. Immovja ma stajniex nibqgħu hekk għax il-popolazzjoni kibret. Il-progress jiġi per-regress. Sa pereżempju niftakar in-naħa tax-xatt fejn konna qogħdu aħna. Kont timxi, kont tara l-vilel, grada tal-ħadid, front garden kważi ta' 30 metru, id-dar fuq wara, l-lum xem. Blokk aktar flats, barrijiet u restaurants li jiena ma naqbilx magħhom
mux ma naqbix maħħom, ġiri mort nikon nixrobem, imma the way they are. X'vordi jina għandi flet emmek u biex noħroġ mill-bib ta' barra insib platform bisen chairs u maluqa u nisib pejpu u mużika tajjat ma' wiċċi. Jekk jinqala xi accident emmek, se jagħmlu n-nies? Kif il-fire engines u kollox? Inti taf x'għandek hemmhekk tibda mill-gżira ġiet issa, mill-gżira waħda ħdej l-oħra. Għala ħares jkollna accident b'karozza għax jimutu n-nies hemmhekk. Il-karozzi jgħaddu minn mal-platforms. X'taħseb li għandu jżir? Jiena li dak għadhom jitneħħu. Il-platforms? Kejja. Għandhom jitneħħu. Mhuwiex posthom hemm ġo main road. It's not. Periklu kbir. Waħda ħdej l-oħra, x'vordi jiena naddi mal-familja, irrid naddi minn ġabar. Qed nitkellem hekk, ħafna minnhom maħbib tiegħi ta' vodiri. Vodiri u nitkellem magħhom, x'vordi jiena ġej pereżempju gżira sejli ta' Sliema, naddi minn ġo biċċa ta' metru, bler kertin Alla jbierek, bil-madum minn ġewwa sa barra kontra l-liġi u jiżloq u kollox u tgħaddi minn bejnietu. Ħafna minnhom qas għandhom il-permess tal-planning. Mela, tlaqna?